Ningrazzjak. Issa nsejjaħ il-Sur Nauman Atif. Żagħżugħ Musulman, fidejk. Fissem Allah il-ħanin, Sur President, onorevoli membri parlamentari, kellima u mistednin distinti. Assalamu alaikum, paċi tkun magħkom. Biex nindirizzaw l-inġustizzi soċjali bħal il-bullying fl-iskejjel, it-twarrif u l-post tax-xogħol, it-tiġħid fl-isports, il-vjolenza domestika, is-solitudni u l-użu irresponsabbli tal-medja soċjali, nixtieq nenfasizza 3 prinċipi li jgwidawna. L-ewwel nett, il-mexxej tal-Komunità Aħmadija Musulmana jgħid: in-nazzjonijiet ma jistgħux jimxu l quddiem mingħajr ir-riformazzjoni taż-żgħażagħ. Jekk aħna nimmaġinaw ġejjieni ġust u ħanin, irridu nippjanaw bil-għaqal u nislu valuri morali bis-saħħithom fiż-żgħażagħ tagħna. Jekk iridu li pajjiżna jkun xempju tal-ġustizzja soċjali. L-iżvilupp morali, edukattiv u spiritwali tagħhom se jsawwar għas-soċjetà ta' għada. Żgħażagħ imrobbija sewwa iwasslu għal djar paċifiċi, komunitajiet aktar bis-saħħithom u nazzjon ġust. Bħala żagħżugħ ta' 17-il sena li nirrappreżenta lil ħafna oħrajn, nenfasizza bil-qawwa li ż-żgħażagħ għandhom ikunu fil-qalba tal-politika futura u l-iżvilupp nazzjonali. Wara kollox, iż-żgħażagħ tal-lum huma l-mexxejja ta' għada. It-tieni, irridu nbidlu l-mibeda bl-imħabba, il-firda bl-għaqda u l-egoizmu b'responsabilità soċjali. Il-qaddis profeta Muhammad islim għalih għallem b'mod sabiħ: ixtiequ għall-oħrajn dak li tixtiequ għalikom infuskom. Il-ġustizzja soċjali vera tissaħħaħ meta nrawmu l-fejjim u dialogu minflok il-konflitt u l-użu tal-forza. It-tielet, ħadd ma jixtieq l-inġustizzja. Ejja nikkommettu ruħna biex nittrattaw lil oħrajn b'ġustizzja, rispett u modrija f'kull aspett tal-ħajja. Il-motto tal-Komunità Aħmadija Musulmana huwa prinċipju tad-deb għall-bini tas-soċjetajiet ġusti u ugwali. Imħabba l kulħadd u mibeda għal ħadd. Nixtieq nagħlaq billi ngħid liż-żgħażagħ bħali li l-ġustizzja soċjali mhijiex biss kunċett, hija responsabilità. Għaldaqstant, ejja nkunu l-ġenerazzjoni li tbiddel il-kliem f'azzjoni. Bħala żgħażagħ għandna l-poter li nsawru l-futur. Irridu nibdew billi naqbżu għal dawk li m'għandhomx leħen. Dan ifisser li niġġieldu kontra l-bullying fl-iskejjel, nissapportjaw id-drittijiet ugwali fuq il-postijiet tax-xogħol u naħdmu biex ikun hemm politika li dejjem favur iż-żgħir u mhux bil-kontra. Ejja żgħażagħ tal-lum immexxu b'mod dinjetuż, diċenti u kostruttiv. Aħna nistgħu nagħmlu d-differenza. Flimkien nistgħu nibnu futur fejn il-ġustizzja u l-ugwaljanza ikunu għal kulħadd. Ejja nippromovu l-imħabba, l-empatija u l-ġustizzja soċjali. Jalla Alla iberikna l-koll u l-pajjiż maħbub tagħna Malta. Amen. Grazzi ħafna. Grazzi. Grazzi.